Studju dinji li jsir mill-Aġenzija Transparency International kull sena ikklassifika lil Malta fi 43 post fil-lista ta' korruzzjoni fil-pajjiżi madwar id-dinja. Meta mqabbel mal-klassifika tas-sena li għaddiet pajjiżna waqa' 4 postijiet u bekk huwa iktar korrott mis-sena 2011. Fl-2010 Malta kienet ikklassifikat fis-37 post. Sena wara niżlet b'żewġ postijiet fid-39 post u waqt il din is-sena komplet tinżel 4 postijiet oħra fit-43 post. Fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea Malta tinsab mal-aktar pajjiżi b'livell għoli ta' korruzzjoni. Fost il-pajjiżi li huma inqas korrotti minn Malta hemm il-Bhutan, il-Botswana, il-Qatar, il-Barbados u Porto Rico illi mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea. Fost il-pajjiżi li huma membri tal-Unjoni Ewropea u li huma kkunsidrati inqas korrotti minn Malta hemm l-Olanda, Ċipru, Spanja, l-Ingilterra, il-Portugal u l-pajjiżi Skandinavi. Fil-fatt, il-pajjiż illi huwa l-inqas korrott fid-dinja huwa id-Danimarka.